L-Economic Survey hija pubblikazzjoni li toħroġ mal-baġit u li tagħti stampa tal-qagħda tal-ekonomija ta' pajjiżna. Tabella f'din il-pubblikazzjoni tagħti d-dettalji dwar x'kienet il-paga medja f'pajjiżna fl-aħħar snin. Jirriżulta li għat 3 snin konsekuttivi, jiġifieri l-2009, l-2010 u anke s-sena li ninsabu fiha, il-paga medja f'pajjiżna naqset sena waħda wara l-oħra. Bejn l-2009 u nofs din is-sena il-paga medja naqset b'14 euro fil-ġimgħa, jiġifieri minn 321 euro għal 307 euro. Dan jikkontrasta bil-kbir maċ-ċaqliq fil-prezzijiet ta' pajjiżna. Stħarriġ tal-Bank Ċentrali li ħareġ din il-ġimgħa juri li l-prezzijiet f'Malta ta' prodotti essenzjali qed jolew b'mod ħafna aktar qawwi milli qed jolew fiż-żona euro. Iż-żieda fil-prezzijiet tal-ikel fost l-oħrajn mhux biss hija d-doppju ta' dik fiż-żona euro, iżda saħansitra hija l-ogħla żieda fil-pajjiżi kollha taż-żona euro. Il-prezz tal-laħam f'pajjiżna huwa darba u nofs ola minn dak fiż-żona euro, waqt li l-ħut ola b'7 darbit aktar minn kemm ola fiż-żona euro. Min-naħa l-oħra waqt li l-prezzijiet tal-ħaxix fiż-żona euro saħansitra roħsu bħala medja b'4%, f'pajjiżna l-prezz tal-ħaxix ola bi kważi 5%.